Awissu li għadda kien l-aħjar xahar għat-turizmu f'pajjiżna wara l-pandemija dan ħareġ minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juru f'Awissu ġew aktar minn 311,000 turist. Minn dawn fl-xahar ta' Awissu kien hemm kważi 6,000 turist li ġew permezz tal-vapuri tal-kruċieri. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li r-rata tat-turisti li żaru pajjiżna f'Awissu hija kważi 91% tal-għadd tat-turisti li ġew fl-istess xahar tal-2019 qabel faqgħet il-pandemija. Meta wieħed iqabbel Awissu li għadda ma' xahar ta' qabel, it-turisti żdiedu bi kważi 32,000. Id-differenza tidher ċara meta wieħed iqabbel Awissu ta' din is-sena ma' Awissu ta' sena l-oħra. Id-differenza fi żmien sena kienet ta' kważi 144,000 ruħ. Skont din l-istatistika, 42.5% ġew mill-Italja, minn Franza u mill-Ġermanja. Meta mqabbel ma' xahar qabel, żdiedu anke l-għadta qrieli li qattu f'Malta turisti. F'Awissu li għadda, in-numru tal-jieli laħaq kważi 2,500,000 fil-waqt li f'Lulju in-numru tal-jieli kien jammonta għal aktar minn 2,200,000 lejl. Id-differenza kienet ta' kważi 224,000 lejl. In-nefqa tat-turisti f'pajjiżna matul ix-xahar ta' Awissu telet għal iżjed minn 316,000 euro. It-turisti nefqu medja ta' madwar 126 euro kull lejl.